Il-Kummissjoni Ewropea approvat l-ewwel programm operattiv mill-pakkett ta' fondi Ewropej mill-Baġit tal-Unjoni Ewropea sal-2027. L-ewwel programm approvat mill-Kummissjoni Ewropea huwa dak tal-Fond tal-Ażil, l-Immigrazzjoni u l-Integrazzjoni li ammonta għal aktar minn 52 miljun euro. Dan l-ewwel programm ta' fondi approvat huwa parti mill-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li nnegozja l-Prim Ministru Robert Abela mal-Kummissjoni Ewropea f'Lulju ta' sentejn ilu. Dwar din l-aħbar importanti għal pajjiżna, One News tkellem mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Chris Bonnet li tkellem dwar il-pass li jmiss. Ovvjament issa l-ġi approvat l-ewwel wieħed, dan huwa importanti x'qed nistennew issa l-seba' l-oħra jibdew jiġu approvati wieħed wara ieħor biex jekk min irid. Fil-bidu tas-sena d-dieħla jew anke qabel inkunu nistgħu nibdew nużaw il-pakkett tal-fondi l-ġodda biex f'Malta nkomplu din il-proġetti kemm fis-sigurtà u fl-intern bħal manna f'da, però anke fis-saħħa, fl-edukazzjoni, fil-bidja, fit-turiżmu, fil-kultura, fl-industrija biex ukoll naraw kif il-gvern minkejja dak kollu li qed jinħadd naraw li x-xogħol jibqa' għaddej, il-Ministri kollha se jkollhom x'jagħmlu, l-ittiti kollha se jkollhom x'jagħmlu għassa nkomplu nagħmlu ħafna proġetti għal Malta. Il-Fond tal-Ażil, l-Immigrazzjoni u l-Integrazzjoni jassisti lill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex jilqu għall-influss tal-immigranti. Dan il-programm ta' fondi Ewropej se joffri aktar sosten lil pajjiżna biex ikompli jindirizza l-isfida tal-immigrazzjoni irregolari. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li wara n-negozjati twal li jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela sentejn ilu, wara saru wkoll negozjati sabiex jaqblu dwar il-pjan ta' ħidma u kif se jintefqu dawn il-fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet tkellem ukoll dwar kif il-fondi Ewropej jintużaw fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U apparti li nissemplifikaw, inwasslu iktar dawn il-fondi għand in-nies għax aħna qegħdin nippruvaw nagħmlu il-fondi Ewropej iktar umani. Ħafna nies jaħsbu li l-fondi Ewropej huma t-toroq, il-junctions. Mhux biss il-fondi Ewropej hemm persuni b'diżabilità li jgawdu minnhom biex isibu xogħol, għandek il-bdiewa li jinvestu iktar fl-operat tagħhom, għandek iż-żgħażagħ li jmorru għall-exchanges barra minn Malta, għandek is-soċjetà kollha in-nies ta' kuljum illi għandhom aċċess għal dawn il-fondi. U aħna s-suċċess tagħna hu li nwasslu l-fondi għand dawn in-nies.